għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-maja tifla li qiegħda lajtiju. Nitolbu għal-ġufni li muġu ħafna bonqu u għal-żewġ nisa, waħda muġuha b'dara u l-oħra b'subaja u ma jafux x'għandha. Ġesu, aħna nafdaw fik. Nitolbu għal-ħija sabiex jieħu riżultati mediċi tajbin. Nitolbu għal-morda kollha u għal-familja. Ġesu, nitolbok għal-fejqan tiegħi, o Ġesu tiegħi, taf kemm inħobbok u taf minn xi għaddejja. Inħobbok Ġesu. Nitolbu għal-ruħla ziża ta' Ħoris Mifsud miż-żejtun li ħalla din id-dinja fl-10 ta' Marzu 1991 fl-omor ta' 21 sena. Ħalla jibku lill-ommu lill-missieru, lill-nantu, ħutu, l-irġiel u n-nisa tagħhom, nepotijiet u bosta qraba u ħbieb. Qatt jieħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira ziża ta' John Camilleri li mar jiltaqa' mal-mulej fl-20 ta' Diċembru 2013 fl-età ta' 75 sena, qatt minsi minn Martu Lorenza u lidu in-nepotijiet, ħutu ħut il-mara u l-familji tagħhom bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ John Mary Ketkuti li miet fl-età ta' 19 sena, qatt minsi minn ħutu il-familjari u l-ħbieb. Tifkira ziża ta' Joseph Mifsud li mar jiltaqa mal-mulej fid-29 ta' Diċembru 2018 fl-età ta' 85 sena, qatt minsi minn ulidu, nepotijiet, pronepotijiet, bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ Juan Barbara li miet fl-età ta' 14 sena, qatt minsi minn ommu Ġenis, missieru Ivan, oħtu Tessa, nanniet, tzijiet, raba u ħbieb. B'tifkira ziża ta' Carmenu Kassar li mar jiltaqa' mal-mulej fit-19 ta' Mejju 2022 fl-età ta' 75 sena, qatt minsi minn Martu Giuseppa u lidu nepotijiet bosta raba u ħbieb. Tifkira ziża ta' Leonard Kirkop li mar jiltaqa' mal-mulej fl-10 ta' Mejju 2012 fl-età ta' 82 sena, għaldejjem maħbub minn Martu Weni u lidu nepotijiet, pronepotijiet, bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal-ruħla ziża ta' Manuela Attart li mietet ta' 83 sena fit 13 ta' Settembru 1994 qatt minsija minn ulida in-nisa u l-irġiel tagħhom oħta n-nepotijiet bosta qraba u ħbieb. Tifkira ziża ta' Margherita Polidano li marret tiltaqa' mal-mulej fl-4 ta' Novembru 2013 fl-età ta' 84 sena, qatt minsija minn ulida u l-familji tagħhom nepotijiet, pronepotijiet, bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ Maria Dolores Delija li mietet fil-15 ta' April 1995 fl-età ta' 39 sena, ħalli tibku t-telfa tagħha lill-ulieda Simon, Eftin, Jonathan, lill-omma, ħuta u l-familji tagħhom, nepotijiet, raba u ħbieb. Qatt jagħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira ziża ta' Marija Mikallef li marret tiltaqa' mal-mulej fl-20 ta' Jannar 2015 fl-età ta' 70 sena, qatt minsija minn ulida George, Manuel, Doris u Joseph, in-nisa u l-irġiel tagħhom, in-nepotijiet Lajden u Cleven, ħuta u l-familjari kollha, bosta qraba u ħbieb, qatt jagħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira ziża ta' Mary Barbara li marret tiltaqa' mal-mulej fil-25 ta' Frar 2005 fl-età ta' 60 sena, qatt minsija minn żewġa Freddy, u lida nepotijiet bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ tal-għażiża ommi Mary Meli li tagħlaq 52 sena mejta fit 28 ta' Mejju, qatt minsija minn Mirjam u lida Mark u l-Maradona, in-nepotija Courtney Carlson u Gilmore, qatt jagħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Walter Darmanin li jagħlaq sena mejjet fis-26 ta' Mejju, qatt minsi minn Martu Carmen
u lidu Aron u Marvin u l-Mara Ramona għattijħom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Tifkira ziza ta' entni bedzina li Maril ta' Amal Mulej fis-7 ta' frar 2022 fleta ta' 85 sena għat minsi minn Martu Salvina u lidu neputijiet, pro-neputijiet, bosta raba u hbib. Nitolbu għal ruħ Antonia Barbara li mietet fleta ta' 76 sena għat minsija minn ulida in-nisa u l-irġiel tagħhom, in-neputijiet, raba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' Catherine Hayes li marret tiltaqa' mal-Mulej fit 23 ta' Novembru 2008 fleta ta' 61 sena ħalli tibku t-telfa tagħha lil-żewġa PJ u lida, ħuta, neputijiet, pro-neputijiet, bosta raba u ħbieb. Nitolbu għal ruħ tal-Aziza tsija Ċettina Mallija, għat minsija minn żewġa Lori, u lida Carmen Unazio, għattijhom lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' Franz Mikallef li miet fil-21 ta' Mejju 2002 fleta ta' 75 sena, ħalla jibku t-telfa tiegħu lil-Martu Marija, lil-ulidu George Manuel u Martu Rozien, Doris u Joseph, lil-neputijiet Raba u ħbieb, għat iħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira ziza ta' George Kirkop li mar jiltaqa' mal-Mulej fi 22 ta' April 2019 fleta ta' 60 sena, għat minsi minn Martu Anna, u lidu Brenda u żewġa Lajdel, Tony u Martu Marija, in-neputijiet Zejn u Eli, ħutu ħut il-mara u l-familjari tagħhom, bosta raba u ħbieb, għattijhom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79373876 jew inkella ċemplinna fuq il-numru 99050175. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik.